Il-ħtieġa ta' pjan ekonomiku għal Għawdex u l-bżonn ta' sistema tal-elettriku li tkun indipendenti kienu wħud mill-punti li semmew minn negozji Awċin fi stħarriġ li sar mill-Kamra Awċija tal-Kummerċ u li analizza is-sentiment fost in-nies tan-negozju. Dan is-survey qabel frar ta' din is-sena ma' riżultati tas-sajf li għadda fejn jidher ċar li naqsu dawk in-negozji li kienu pożittivi ferm dwar l-andament ekonomiku ta' Għawdex. Fil-fatt fi frar kien hemm żewġ terzi tan-negozji illi ma kienux pożittivi dwar ix-xenarju ekonomiku, bil-maġġoranza jesprimu sentiment neutrali. L-istess survey jitfa' dawl fuq problemi oħra li qed jaffaċċjaw l-Awċin, fosthom iż-żied enormi fil-prezzijiet u l-iżvilupp bla pjan li qed jaffettwa l-karattru uniku ta' Għawdex. In-negozji qed jistennew li jkun hemm pjan ċar għal Għawdex u anke diversifikazzjoni għal setturi differenti li jrendu, dan apparti li jissaħħu niċeġ ekonomiċi li jkunu partikolari għal Għawdex.